Kif Malta fl-aħħar snin irnexxiela żomm u ssaħħaħ investimenti eżistenti u tiġbed investimenti ġodda, permezz tal-impenn tal-Gvern se tkompli ssaħħaħ din il-ħidma fis-snin li ġejjin. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'konferenza reġjonali tan-netwerk RSM. Il-Prim Ministru fakkar fil-kisbiet ta' pajjiżna l-ewwel surplus ta' 1% tal-GDP wara 35 sena, rati ta' tkabbir ekonomiku bla preċedent, l-ola rata ta' partiċipazzjoni fis-suq tax-xogħol u l-iktar rata baxxa ta' qatt fl-aħħar 30 sena. Il-Prim Ministru nnota kif il-bidliet meħtieġa jsiru f'kollaborazzjoni mal-partijiet interessati bħan-netwerk RSM li f'Malta għaraf joħloq impjiegi ta' kwalità. B'hekk pajjiżna seta' jwettaq ir-riformi meħtieġa biex Malta issir dejjem iktar ħabb ta' investiment, b'riformi bħal fl-effiċjenza tal-istituzzjonijiet, riformi fis-sistema ta' taxxi u inizjattivi bejn il-privat u l-pubbliku. Dan fl-istess waqt li pajjiżna kompla jaraf juża l-vantaġġi tiegħu fosthom fil-pożizzjoni strateġika tiegħu bħala ħabb qaswi Ewropej u Afrikani. Biex bekk innota l-Prim Ministru l-investiment dirett barrani f'pajjiżna sal-aħħar tas-sena li għaddiet qabeż il-150 biljun euro. U innota kif dan il-pass tajjeb inqabad minn pajjiżna permezz ta' gvern li huwa open for business. Pajjiż li permezz ta' ċokon tiegħu u rrieda amministrattiva għandu aġilità leġislattiva li tippermetti jwettaq il-bidliet kollha li hemm bżonn mingħajr telf ta' żmien biex ikun minn ta' quddiem net. RSM huwa s-sitt l-ikbar netwerk fid-dinja ta' servizzi professjonali ta' kontabilità, accountancy. Fil-fatt għandu fih danu 128 membru f'120 pajjiż u b'kollox in-netwerk għandu l-fuq minn 41,000 professjonist fiktar minn 800 uffiċċju. Marja Mikallef, Managing Partner ta' RSM Malta, innutat kif minkejja li din ta' tnejn kienet konferenza reġjonali Ewropea, l-ewwel waħda f'pajjiżna, kien hemm il-preżenza wkoll ta' kontinġent mill-Amerika. Apparti milli qed jaraw l-opportunità ovvjament bħala RSM bħala netwerk qed jaraw opportunitajiet speċifiċi f'Malta. U ġew hawnhekk biex jaraw kif jistgħu ikun jafu iktar dwar Malta ħalli jkun jistgħu jitrasmettu din l-informazzjoni lill-klijenti tagħhom u jistimulaw id-domanda l-investiment f'Malta. Dwar il-ħidma tal-Gvern f'dan is-settur imma mhux biss ħadna l-kumment tas-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji, Ekonomija Diġitali u l-Innovazzjoni Silvio Xkembri li nnota kif it-twaqqif ta' segretarjat apposta f'dan is-settur huwa messaġġ ċar mill-Gvern li jrid isaħħaħ industriji eżistenti fil-waqt li jiġbed oħrajn ġodda leħ. Dan huwa gvern li jrid jattira industriji ġodda, għandna opportunitajiet kbar ħafna fejn tidħol l-ekonomija diġitali. Jekk Alla jrid fil-jiem u ġranet li ġejjin ħankun qed inħabbru wkoll pjanijiet u miżuri fejn ħankun qed naraw kif ħanattiraw industriji ġodda lejn il-pajjiż.